Il-festa tal-Imnarja sebħet b'isplużjoni segwita minn nar qawwi kif kmien l-erba' filgħodu numru ta' ħaddiema ta' salvataġġ kienu involuti f'operazzjoni frazzett fil-Lunzjata limiti tar-Rabat. L-isplużjoni seħħet tal-ħabt tas-6:30 ta' filgħodu. Il-Pulizija għadha sa issa ma tafx kkawża l-isplużjoni b'kellim tal-Pulizija spjega ma' Net News li l-ewwel suspett hija timur fuq possibilità li seta' kien hemm maħżun xi logħob tan-nar jew li seta' kien hemm ukoll reazzjoni kimika minn fertilizzant. Il-Pulizija qalu li fil-ħin tal-inċident ma kienx hemm persuni fir-razzett madankollu mitu ammont ta' annimali fil-waqt li oħrajn spiċċaw weġġaw inkluż kelb dan fil-waqt li xi annimali oħra għadhom ma nstabux. Fil-post waslu immedjatament membri mit-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili mill-Explosive Ordnance Disposal Unit, il-Pulizija u anki tim mediku. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta bil-Pulizija għadhom qed jinvestigaw dan l-inċident. L-aħħar każ ta' splużjoni kien ħasat il-bosta kif ftit tal-ġimgħat ilu seħħet splużjoni f'kamra tan-nar fil-Mosta li ma' splużjoni kienet ħalliet 3 persuni rikoverati l-Isptar Mater Dei.